Thank you.
تفوتي عزيز عزيز جيفري وشارمين ادين مجبورين هناك الليله باش تمكن احنا نفرحوا معكم ونطلبوا عليكم وتاني اليوم صبيح اللي فيه انتم ستوفروا وتويدوا محبتكم للشلشين مجبورين في الدار تعالى ودان اليوم تالحات نرينغراتيو للانا اللي هي تبرزنتي فوسنا ويشتي يكون بريزنتي في دان التشتاكم بحال ما كاين في الكانا تاع الجاليليا نفخروا كل للانا على المحبة كبيرة اللي هو املينا بيها وانك على المحبة اللي نسل في قلوبكم للمحبة اللي انتم ستويدوا للشلشين في تشكون تانا مدهي نطلبوا الكبر تيك بيش بحال ما انت تعيشنا بالجسم والدم المقدس تاع ابنك اكو كل تاتينا سم من ناتورة تيو تال بابنك جيسو كريستو سيدنا ليو ألا وميك يعيش ويسالتا فلمكين مع السبيرتو السانتو على دين تا دين أمين أري من الكتاب تاع بن سيراك هين الراجل تا مرة طيبة إلات تايم ويكون دقسك دار بوهرة Mara sewa il-lena ta' zewġa, is-snin ta' ħajtu jalaqhom fis-slim. Mara tajba hija sem mill-aħjar, sem li jingħata lil dak li jibża mill-mulej. Għani jew fqir, qalbu hija ħinja, u jum dejjem wiċċu ferħan. Il-ħlewwa ta' mara taxxaq lil żewġa. U laqal tagħha isaħħulu għadmu mara ġwejda hija don mill-mulej. Dik li hija mrobbija tajjeb m'hemmx prezza, mara tal-ġabra iżżid ħlewwa fuq ħlewwa. Ruħa rżina ma hemm xejn li jiswa daqsa. Bħax-xemx tiela fuq il-olja tal-mulej, hekk iżbuħita l-mara tajba fid-dar imżejna tagħha. Il-kelma tal-mulej. Imbirek il-ġens lill-mulej u għalla tiegħu. Il-poplu li huwa għażel burtu araw għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu. It-tieba tal-mulej imliet l-art. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Fieħ ta' bil-ħaq il-lena ta' qalbna, f'isem il-qaddis tiegħu it-tama tagħna. It-tieba tal-mulej imliet l-art. Ħadd tkun it-tieba tiegħek fuqna mulej, kif fik hi it-tama tagħna. It-tieba tal-mulej imliet l-art. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija. Taqta aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfed sa fejn infirdu minn xulxin, ir-ruħ u l-ispirtu, il-ġogi u l-modullum, u taraf il-ħsibijiet u l-femijiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħbi għalih, imma kollox hu miftuħ u mikxuf f'għajnejn Alla, li lilu rridu nagħtu kont. Alleluja. Kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija u tarbel l-ħsibijiet u l-femijiet tal-qalb. Alleluja, alleluja, alleluja.
muli imakum. Mill-Evangeliu ta' San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu kien fit-triq lejn Ġerusalemm. Meta marfu u wieħed jaġġel, niżel arkub tejh quddiemu u qallu: Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? U Ġesu qallu: Għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb? Ħadd ma hu tajjeb ħlief Alla biss. Inti l-kmandamenti tafhom: La toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixex fil-falz, la tiħuġ bil-qerq dak li hu ta' ħadd ieħor, weġġaħ il-missierek u l-ommok. U dak wieġbu u qallu: Mallem, jien dan kollu ili nħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuqu ħarsa ta' mħabba u qallu: Ħaġa waħda tonqsob, mur bih li għandek għatih lill-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Mal dan il-kliem, ir-raġel qarras wiċċu u telaq b'qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu mbagħad ħarsa madwar u qal lid-dixxipli tiegħu: Kemm jieb sal-lonja li jidħlu fis-saltna ta' Alla? Id-dixxipli istaġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' qalilhom: Kemm jibsa u ridi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla? Eħfef li ġemel jgħaddi mingħajr tal-abra milli wieħed tani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wis aktar u bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: Mela, min jista' jsalva? U Ġesu ħares lihom u qalilhom: Għal bnedmin dan ma jistax ikun, imma għal Alla iva, għax għal Alla kollox jista' ikun. Il-kelma tal-mulih. Kuti xi ħames ġimgħat ilu bħalissa kont qiegħed hawnhekk jien ukoll kelli okkażjoni ta' tgħix ieħor u wiss probabbli li ħafna minkom li bħalissa qegħdin jieħdu sehem f'din il-quddiesa kienu hawn ukoll. U l-probabbilità hi li l-biċċa kbira minkom kull nhar ta' sibt fil-għaxija bħalissa fis-sitta u nofs tkunu f'din il-knisja sabiħa biex tieħdu sehem għaċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Issa tidħol xi ħaġa ġewwa fina u nintrabtu anke ma' quddiesa u kultant anke ma' ħin. U nħossu li il-jum tal-ħadd jew is-sibt fl-għaxija ikun mimli u komplet jekk aħna nieħdu sehem f'ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Mhijiex drawa biss nittama imma hija wkoll konvinzjoni. Għaliex għalkemm hija drawa sabiħa ħafna anzi li nħossu li għandna niġu, però minn barra li għandha tkun drawwa trid tkun ukoll miġja niġu hawn b'konvinzjoni li aħna se nintaqgħu ma' Alla u se nintaqgħu ma' ħutna li għandhom l-istess twemmin u l-istess interess tagħna. U allura għax aħna l-koll nemmnu f'Alla, l-koll insara ħbieb ta' xulxin u għapjeċir tagħna li nintaqgħu hawnhekk. U għal-mulej li sejħilna u jlaqqana biex nieħdu sehem f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Il-lejla għandna żewġ konsenajt mistednin speċjali, personaġġi speċjali li qegħdin jieħdu sehem magħna f'din il-quddiesa, u aħna qegħdin nilqgħuhom fih dan il-komunità Nisranija ta' hawnhekk biex flimkien nassistu
għal-weda ta' mħabba illi Jeffrey u Charmaine se jagħtu li xulxin u torbotom u taqadhom fi żwieġ nisran. Però l-koll miġburin f'isem Kristu li qalilna fejn tnejn jew tlieta miġburin f'ismi jiena nkun hemmhekk f'nofshom. Wilmu lej kull meta jlaqana hawnhekk waħda niġu bil-qalb ikun irid iwassilna xi messaġġ. Messaġġ prinċipali li joħroġ mill-qari tal-liturġija tal-lum. Fil-Vanġelu li għadna kemm rajtilkom, smajtuni naqralkom rakkont ħelu ta' Kristu li tefa' għajnejh fuq wieħed raġel. U der li kien raġel tajjeb ħafna, għallu jiena l-kmandamenti ili nħarishom minn meta kont żgħir. Jiena raġel tajjeb speċri tiegħu. U Kristu qallu veru. Ekku. Issa jonqsok ħaġa waħda. Mur bih kull ma għandek u ejja miegħi. Ejja warajja. Kristu jistiednu direttament u jagħmilu sejħa biex jimxi warajh. L-istess bħalma kien għamel il-Pietru, il-Ġwanni, il-Mattew, l-apostli l-oħra d-disċipli tiegħu ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Però hemm differenza ħuti. Fil-waqt li Pietru ħalla kollox warajh, Ġwanni l-istess, Mattew li kien jiġbor it-taxxi, ħalla kollox warajh u mexa wara Kristu, l-Evanġelista jgħidilna illi dan ir-raġel telaq qalbu sewda għax kellu ħafna ġid, kellu ħafna flus. U s-sejħa li għamillu l-mulej ma laqaħħiex. Ejja miegħi qallu, tkun apostlu tiegħi. Il-ġid li kellu kien marbut miegħu u ma ħallihx jagħżel xi ħaġa aħjar milli kellu. Kellu ħafna ġid. U Kristu rid jagħmlu apostlu. Ippreferra l-ġid milli jkun apostlu ta' Kristu. U qiegħed jiġini daqsxejn ta' rakkont sempliċi illi jaqbel ma' dan li qiegħed ngħidilkom. Fil-11 ta' Novembru dalwaqt ikollna l-festa ta' San Martin. U kif tafu intom għandna drawwa li l-ommijiet u l-missirijiet jagħmlu l-borża ta' San Martin lil uridhom. Waħda mara fil-bidu ta' Novembru dak il-ġellews u l-ġews illi kellha kienet tefatu ġo fl-ixkun jisu bomblu. Tefat kollox ġo fih għamli tlottab u qalet issa meta jasal San Martin namlilhom il-boros lil uridi. U wieħed mit-tfal tagħha sab dan il-vażett u daħħal jiedu ġol l-vażett biex jieħu ftit minn dak il-ġews. U jiedu bil-kem seta titħol. X'inim li bil-ġews imbagħad u jipprova joħroġha ma setax toħroġ. Għax jiedu kibret, il-pon kiber u ma setax joħroġ jiedu minn ġol l-vażett. U ammuratu jissielet u qaltlu iftaħ jidek. Imbagħad toħroġha. U t-tifel qalilha ma dak li qbad tissa rridu, dak li qbad ma rridx nitilqu minn idejja, u ma qaltlu ma hekk minn tisir nexxilek toħroġ idek mill-vażett u ħadet konsenejt battikata biex tikkonvinċih illi kien jaqbillu jitlaq il-ftit li għandu, imbagħad joħroġ idu u konvinċietu qaltlu itlaq dak li għandek f'idejk. Imbagħad xin toħroġ idek inti kiżjed milli tkun qbadt. It-tifel qalbu biex ngħidlek ta' tifel li kienet marbuta mal-ftit li kellu fidu. U ma rridx jitilqu minn idejh dak li kellu. Ir-raġel tal-Vanġelu kien marbut mhux mal-ftit ħanejdu hekk, mal-ħafna li kellu. Però Alla kien qiegħed joffrilu xi ħaġa aħjar. Però kien lest li jikkuntenta bil-ftit li kellu u ma jieħux ix-xi ħaġa aħjar li kien qiegħed jagħtih Alla. U Kristu qalilna
xiswilu l-bniedem li jirbaħ id-dinja kollha, imbagħad jitlef jew jagħmel deni lil-ruħu. Forsi aħna ngħidulhom mingħej ilek li kont fid-dinja għandek hu. Ma tafx il-ġid li għaw illum, ma tafx il-divertiment li għaw illum, ma tafx kemm għandna fejn nixxalaw, waħna se nħaltu l-affarijiet tad-dinja ma dak li qed toffrilna li wara kollox għastant nafu x'inhu eżatt. U tiġina f'moħħna din it-tentazzjoni. Illi dak li jrid jagħtina Alla naħsbuh ma jaqblilniex biex nakkwistaw kemm nifilħu dak li tina id-dinja. Eżistiej. Intom ġejtu l-Knisja biex nimlej wetta r-rida tagħkom li tintrabtu biż-żwieġ b'siġil qaddis quddiem il-Ministru tal-Alla u l-ġemgħa tal-Knisja. Fuq din l-imħabba tagħkom ta' miż-żewġin, Kristu jsawwa b'kotra ta' barka. U lill-insara li huwa konsagra bil-Mamma dija mqazza, jagħnihom u jqawihom sagrament speċjali biex iżommu ruhom dejjem fidili lejn xulxin u jilqgħu d-dmirijiet l-oħra ta' żwieġ. Għalhekk quddiem il-Knisja se nagħmlilkom dawn il-mistoqsijiet dwar ir-rieda tagħkom. Jeffrey u Charmaine, ġejtu intom hawn minn rajkom għax rittu u mingħajr ma kontum ġelin biex tintrabtu flimkien fi żwieġ. Iva, ġejna minn rajna mingħajr ħadd ma ġarna. Intom lesti biex tibqgħu mixja f'din it-triq ta' żwieġ u tħobbu u tirrispettaw lil xulxin tul ħajjitkom kollha. Iva, lesti nħobbu u nirrispettaw lil xulxin tul ħajjitna kollha. Intom lesti tilqgħu bl-imħabba l-ulied li Alla jogħġbu jibgħatilkom u trabbuhom skont il-liġi ta' Kristu u tal-Knisja tiegħu. Iva, lesti nilqgħu mingħand Alla l-ulied li jogħġbu jibgħatilna u trabbuhom skont il-liġi tal-Knisja u tal-Knisja tiegħu. Mela, la darba għandkom il-fehma li titlu għar-rabta ta' żwieġ. Żommu jitkom il-limnija ta' xulxin u fisru l-konsens tagħkom quddiem Alla u l-Knisja tiegħu. Jiena Jeffrey nieħu lilek Charmaine bħala Marti u nwiedek li nżomm ruħi fidejn lejk fir-riżq tajjeb u l-ħażin, fil-mart u s-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Jiena Charmaine nieħu lilek Jeffrey b'żewġi u nwiedek li nżomm ruħi fidejn lejk fir-riżq tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Ta' il-mulej fit tjubitu dan il-konsens li jgħatkom fissirtu quddiem il-Knisja u jimlikom bil-barka tiegħu. Dak li jaqgħod Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Amen. Imbirku lill-mulej flimkien inroddu ħajr lilna. Ibirek il-mulej dawn iċ-ċriket li jintom se jrintatu lil-xulxin bħala sinjal tal-imħabba u l-fedeltà tagħkom. Xarmejn, u dan iċ-ċurket bħala sinjal ta' mħabti u ta' fedeltà tiegħi lejk. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Jeffrey, u dan iċ-ċurket bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lejk. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Nitolbu biex dawn l-insara ħutna, Jeffrey u Charmaine, li għadhom kemm intrabtu flimkien biż-żwieġ imqaddes igawdu qawwa u saħħa għal dejjem. Ismana nitolbu l-mulej. Nitolbu l-mulej ibierek iż-żwieġ tagħhom kif qaddes is-siq it-tilġ f'Kana tal-Galilija. Ismana nitolbu l-mulej. Nitolbu li jkollhom imħabba perfetta bejniethom, slim u għajnuna biex ikunu jistgħu jagħtu xhieda sabiħa tal-isem nisrani. Ismana nitolbu l-mulej. Nitolbu biex l-Ispirtu Santu iġġedded fil-miż żewġin kollha li jinsabu hawn,
il-grazzja tas-sagrament taż-żwieġ. Ismana tordu. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn offerti biex ikunu kkonsagrati lilek. Miċċa kontana ntolbuk qaddishom l-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bikmandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għaxuf il-lejl li fih ingħata għalina, ħall ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Kudu u kudu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll mar li tlaħal kalġi, radlek il-ħajr, birek, tal id-dixxifli tiegħu u qal. Kudu u bixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għaldejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal gnidbin kollu għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Bi Kristu, ma Kristu fi Kristu, jingħata lilek għal missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti Jeżus, bit-talb li tagħna nsejħu l-barka ta' Alla fuq dawn l-għarajjes miż-żewġin ġodda biex fit-tieba tiegħu jgħinhom u jweżinhom jistallithom il-grazzja tas-sagrament taż-żwieġ. Ntolbu f'qalbna. Għal dawn miż-żewġin ġodda. Mister qaddis li għamilt id-dinja tkun ma' fiha, ħlaqt ir-raġel u l-mara ġbija tiegħek, u fawwart bil-barka tiegħek ir-rabta ta' bejniethom. U ddiemek inresqu t-talbu minn tagħna għal din l-Arusa Charmaine li llum ingħaqdet ma' żewġa Jeffrey fis-sagrament taż-żwieġ. Fuq għamulej u fuq is-sieħeb ta' ħajjitha. Sawa fil-kotra tal-barka tiegħek. Biex waqt li jitemnew b'xulxin fil-ħajja taż-żwieġ, iżejnu bulilhom il-familja u jkatru l-Knisja. Lilek mulej ifaħru fil-ferħ tagħhom. Lilek ifittxu waqt in-niked. Kun magħhom tul ħidmiethom biex tferraħhom bil-għajnuna tiegħek. Iqaf magħhom fil-ħtiġijiethom biex ittaffilhom it-tol. Lilek jitolbu fil-ġimgħa mqazza tal-Knisja
ويكونوا شيلتين في الدنيا ورهاية تريس ومرتويل مالجمع بيت لياندم مدوارم يصل في السلطنة السماء بكريستوس إيدنا آمين. الباتشي تالملي تكون دايم معكم. آتو الباتشي الشلشي. كونتانا مريني طلب الكبرتيك مش بحال ما انت تعيشنا بالجسم الدم مقدس تابنك اكا كولتا تيناسيم من ناتورة تيو تعالنا بكريستوس ايدنا امن ان ولي معكم ابريكم على ليستا كلش ان مسير والبن والسبيرتو السانتو امن امر في الباجي تا كريستو. Thank you.
Cash your bells low, jump the fence down.